Għalkemm il-volontarjat qed jonqos bi pjaċir, għadna nsibu min jgħinna f'dawn l-attivitajiet. Nhar 17 u 18 ta' Lulju sar tittella 26 edizzjoni tal-Għaxa Music Festival u din is-sena bil-parteċipazzjoni ta' Zucchero u tal-Gypsy Kings. Illum ġejna nitkellmu mal-President tal-Għaqda Mużikali Santa Marija bħal Għaxa Martin Vella u mal-Viċi President François Paċ. Lura fl-1999 kien hemm il-ħsieb ta' żewġ partitari fiħdan l-Għaqda Mużikali, Sur Raymond Grima u Sur Salvo Xkembri. Bil-ħsieb li nkabru l-festa ħloqna l-Street Concert. Dak iż-żmien kien ġie il-maħbub Freddy Portelli. Minn dakinhar il-qudiem dejjem ġejjin hawnhekk l-Għaxa Music Festival baqa' jikber sena wara sena. Kull sena ngħidu li ħaqna l-limit iżda fis-sena nerġgħu nollu l-livell. L-ewwel ġurnata bi pjaċir ħajkonna leġġenda mill-mużika Taljana ħadħlief il-kantant Zucchero. U se jkun qed italla show ta' satejn u nofs bil-kanzunetti kollha dawk kemm klassiċi mill-repertorju tiegħu kif ukoll kanzunetti ġodda, però żgur li l-Maltin ħajkollhom xalata ta' mużika soul, blues, rock, repertarju ta' dan il-kantant leġġendarju Taljan Zucchero. Mbagħad fil-18 ta' Lulju ħajkonna il-Grammy Award winner group Gypsy Kings ta' Diego Baljardo. Kulħadd jaf il-mużika ta' Gypsy Kings illum il-ġurnata għadek tismaħħa kull fejn tmur ġatieġ, tmur ġal clubs, ġifieri kanzunetti magħrufa fosthom Bamboleo, fosthom Volare. Żgur li l-pubbliku Malti kif ukoll daw kollha li jiġu jżuruna kemm minn barra ħal-Għaxa kif ukoll minn barra Malta, jkollna ħafna turisti għal dan il-kunċert, żgur ħajkollhom xalata ta' mużika illi żgur ħajisfnu magħhom jiġifieri. Għalkemm aħna għandna bżonn għajnuna, hija xi ħaġa sabiħa ħafna li qegħdin ngħinu organizzazzjoni l-Embrace Diversity li jagħmlu xogħol kbir ma' dawn it-tfal u bi pjaċir fuq bażi volontarja qegħdin nroddu dak kollu possibbli biex din l-għaqda taqla l-flus għal-bżonnijiet tagħhom.